L-Università ta' Malta u l-Enemalta iffirmaw ftehim li permezz tiegħu se jkun hemm kooperazzjoni fi programmi ta' riċerka fl-oqsma tal-enerġija fil-Fakultà tal-Inġinerija. Dan il-ftehim se jkun ta' benefiċċju għall-istudenti minħabba li permezz tiegħu se jkunu esposti għal esperjenzi tal-inġinerija marbuta mal-ġenerazzjoni tal-elettriku kif ukoll mas-sistema komplessa tad-distribuzzjoni tad-dawl. Dan il-ftehim se jwitti triq biex studenti tal-inġinerija jingħataw esperjenzi prattiċi f'dan il-qasam u dan jaf ifisser l-ewwel tarġa għall-karriera mal-Enemalta. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli li qalet li dan il-ftehim ifisser opportunità. Jiena konvinta li ftehim bħal dan ikun qed jgħin biex verament inkunu bħala pajjiż qegħdin inħejju għal ħiliet li għandna bżonn illum u li jkollna bżonn għada. U fil-fatt anki flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni qegħdin naħdmu biex naraw li jkollna aktar ftehim simili fejn inġibu flimkien il-qasam akademiku flimkien mal-bżonnijiet li għandha l-industrija f'pajjiżna. Ir-rettur tal-Università Alfred Vella sejjaħ din is-sħubija bħala waħda naturali u nnota kif dan il-ftehim huwa importanti għall-istudenti. Importanti li huma jaraw u jifmu u jipparteċipaw ukoll fil-dak li jkun għaddej ta' kuljum biex bekk għada pitada jitħajru aktar studenti jidħlu f'din l-intrapriża tant importanti għall-pajjiż.